L-omenet, grazie tal-li ġejtu, għal-darbohra l-SDM sajkun għeddin jikontestaw l-elezzjonijiet tal-Università. Għana ħassajna li huwa dmir tagħna li nikkontestaw dal-elezzjonijiet ta' sempliċi raġuni illi kif juri track records tagħna kena track records impeccabli fejn ħdimna fejn KSU dejjem ħadem għal-ġid tal-istudent. Daw diskors li mhux qed ngħidu jien imma fatti li kulħadd jafhom. Għal daqstant nixtieq apparti nippreżenta l-kandidati l-ġodda din is-sena, nirringrazzja mill-qalb f'isem l-SDM il-kandidati kollha li eventwalment ġew eletti fil-KSU li huma uxxenti. Nixtieq nirringrazzjhom għannom tal-għada tagħna kif ukoll għannom tal-istudenti kollha minħabba l-xogħol siwi li kienu qegħdin jagħmlu tul din is-sena. Tul dal-aħħar 5 snin l-SDM fil-KSU ħadem fuq bosta proġetti. Fosthom dal-aħħar sena rajna l-extension tas-sigħat fil-librerija, proġett illi ma naħsibx illi hawn ħadd li jista' jgħid illi ma kien suċċess. Proġett illi gawdew minnu il-maġġoranza tal-istudenti fejn kien ikun hawn attendenza kbira. Apparti minn hekk għadna kemm ġejjin minn weekend fejn għal darb'oħra twett qed il-tradizzjoni li se nistgħu nsejħulha tal-Students Fest fejn kien hemm ħafna studenti tal-Università involuti. Waħda mir-raġunijiet, waħda mill-modijiet ta' kif SDM fil-KSU hija jiġġieled l-apatija tal-istudent fl-involviment tiegħu fl-università. It-triq hija twila, però jien ninsab ċert illi l-apatija qiegħda tiġi qiegħda tiġi tekkilt tajba b'mod tajjeb ħafna turija ta' dan min ġi dan il-weekend u anke min ma ġiex jista' jsaqsi lil min kien preżenti l-ammont ta' nies li ħadu sehem din l-attività fil-weekend li għadu kemm spiċċa. Issa naslu biex nippreżentaw il-kandidati, però qabel kemm tinżar, il-kandidati huma studenti sententi tal-Università kolleġejjin minn qasam differenti. Jekk tippermettu li wkoll ngħid huma nies illi jien inħoss kif ukoll it-tim tagħna kollu jħoss li huma nies adatti għal karigi partikolari, kienu mitluba jkunu f'karigi partikolari u ma ġewx magħżulin sempliċement għal kwalitajiet oħra, kull kwalità ta' persuna qiegħda adatta għal kariga li għalih aħna qegħdin noħorġu. Mela, bħala President qegħdin nippreżentaw il-Mario. Bħalma tafu Mario Kakija diġà serva għal sentejn fil-KSU, it-track record tiegħu jitkellem waħdu u inħossu li issa laħaq wasal iż-żmien u huwa pakkett biżejjed b'saħħtu li jkun qed imexxi il-KSU. Bħala Viċi President għandna lill-Andrew Aquilina. Andrew ilu involut għal tul kbir ta' snin, nitkellmu 5-6 snin kemm ilu mhux biss fl-Università iżda anke qabel fil-Junior College. U ninsab ċejt li huwa persuna li jista' jagħti sosten lil Mario bħala President. Bħala Segretarju Ġenerali għandna lil Thomas Buġeja. Għal darb'oħra Thomas huwa wkoll persuna li diġà kien fil-KSU, persuna li jaf kif jaħdem il-KSU u persuna li nafu li bil-ħidma tiegħu jista' jagħmel xejn li jinbuta KSU l-qudiem. Bħala uffiċjal għall-finanzi għandna lil Felicity. Hija studenta li tinvolvi ruha f'ħafna attivitajiet tal-Università biex insemmi waħda fuq dan il-weekend kienet parti minn Students Fest. Uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi qed nippreżentaw lil Andrea. Andrea Tart ukoll kien involut fl-organizzazzjonijiet tal-Università
tostom li jessen li jgħal-għada li tiħuħsib l-istudenti fuq Erasmus. Issa, l-uffiċi għanna l-uffiċju koordinatur għall-edukazzjoni għanna l-inna jomi saj. Hija studenta tal-podajetri u hija wkoll membru fl-istess għaqda ta' dik il-fakultà. Bħala koordinatur għall-politika soċjali għandna. Għandna lil-Wari Sammu. Għandna minnkom tafu Wari m'għandu bżonn nebda introduzzjoni. Mwarin u koll u għa persona li għandu sifib saħħita ħafna fejn tħol organizzazzjonijiet u kien istadu kem tafarezzina kien membru fl-Insight. Fl-uffiċju tal-International għanna l-Albert Camilleri u l-Timi Borċoliviu. Għaddar dora, nistanejt. Mod kburi li daw maġiġ minnis li l-ġuħ taħħom jafuħom u l-ġuħ taħħom marru fejna sempliċi raġuni li diġa ħatmu u ħatmu ħafna fil-qasam tal-istudenti u fl-osma differenti, fl-organizzazzjoni differenti li kienu involuti fihom. U l-aħħar mhux l-inqas il-Kummissjoni għall-Kultura u Divertiment li ħad tkun immexxija la darba jew jekk jitilgħu minn Ryan Greg u minn Zoe Farrugh. Dajen kien il-leġa koordinator fiħdan l-MMSA, student tal-medicina, u Zoe hija wkoll studenta li kienet involuta sew fl-Students Fest. Nixtieq nagħlaq billi ngħid ħaġa waħda, kif tistgħu taraw jiġdu quddiemkom dawn il-kandidati mhux diskors li qed ngħid jien, imma huma il-persuni li intom tafu fihom dawn in-nies, dawn huma nies illi diġà għandhom bażi soda ta' kif imorru l-affarijiet. Għaddastant, jien bħala President tal-SDM, fissem l-SDM nemmen illi mhux dejjem il-bidlajja sew. Kultant hemm bżonn biss illi iġġedded dak li diġà hu tajjeb. U fl-opinjoni tiegħi kif ukoll tal-SDM u nittamlu ukoll maġranza tal-istudenti tal-università, l-SDM ħadem u ħadem tajjeb u għaldaqstant ħassejt li huwa importanti li jkun hemm element ta' kontinuità. Inħoss li b'dan it-tim aħna nkunu kburin, issa nħallu fidejn l-istudenti biex jivvutaw jew menu fl-elezzjonijiet li ġejjin, infakkar ukoll illi għada ħajkun hemm il-laqgħa ġenerali annwali tal-KSU inħeġġet l-istudenti kollha biex ikunu preżenti u jagħtu semu f'dan. Nirringrazzjakom tal-li ġejtu u nispera li nkun qed narakom ta' spistu dan il-ġimgħa li ġejjin. Grazzi.